Antoine, għedin f'da l-ambjent sabiħ imma nixtieq li tfhem neżatt x'inhu. Mela, dan huwa eżempju ta' bejt imħaddar, jew kif nafu iktar green roof. Tajjeb, prattikament għandna struttura, għandna saqaf ta' żarkas laboratorju u fuq u għandna l-pjanti qegħdin jikbru. U x'benefiċċju jkollu meta tagħmel dan roof gardening, ta' żbuħija f'lajnej biss jew miktar? Le, bejt imħaddar għandek ħafna vantaġġi. Sewa fostom l-insulazzjoni, per eżempju. Aħna nafu li fis-sajf, sewa b'dik is-sħana tas-sajf, ħafna midjar jisħnu, sewa s-solari ta' fuq minħabba l-ammont tas-sħana li l-bini qed jassorbi mix-xemx. Ajja b'dik is-sħana mbagħad tiġi dissipata fil-solari ta' taħt. F'dak każ meta inti għandek il-pjanti, dik is-sħana jassorbu għall-pjanti. Tajjeb, allura ma tkunx trasferita fil-bini ta' taħta. Apparti minn hekk, għandek ukoll il-ħamrija li minnha jevapora l-ilma u tkessaħ il-bini ta' taħt. Ġifieri bħala air conditioning units u hekk ħad tkun qed tieħu benefiċċju. Żgur, infatti sibna meta minna dal proġett aħna skoprejna li hemm il-potenzjal li l-użu tal-air conditioner jonqos bin-nofs, ġifieri 50%. U qed naraw affarijiet differenti hawnhekk, kollijiet differenti. Mela wieħed irid jifhem illi dak kien esperiment. Sawa, dak kien proġett xi snin ilu u ridna nesperimentaw bil-sistema tal-green roofs. L-għoli differenti qegħdinaw biex naraw x'benefiċċji nistgħu nieħdu sawa u s-sistemi li nistgħu nużaw li huma jekk mhux bil-substrat baxx pereżempju jew bis-substrat iktar font. Ovvjament, iktar ma jkun font il-substrat iktar għandek vantaġġi f'dak li huwa l-pjanti li tista' tkabbar. Imma anka f'dak li huwa insolazzjoni, per eżempju, u anka iż-żamma tal-ilma tax-xita.